Għal bosta snin, il-Knisja l-Antika ta' San Giuseppe fil-Manikata kienet magħluqa u mitluqa. Wara proġett ta' restawr madwar 3 snin ilu, il-Knisja reġgħet infetħet u bdiet tintuża bħala post ta' adorazzjoni kuljum. Iżda issa, il-ħitan li kienu vojta imtlew pitturi minn 8 artisti rinomati, 4 minnhom mill-Manikata stess u oħrajn mill-viċinanzi. Wieħed minnhom Fada Peter bħala amministratur tal-parroċċa li xogħol huwa iżjed mexħud fuq il-koni. Mbagħad għandek Jenny Caruana li dal-każ għandha dal-biċtejn li huma acrylics watercolors. Għandek Nadja Borg li wkoll hija acrylics u jien li xogħli ħafna drabi jaqa' fuq l-inka. Mbagħad għandek Sara Kalleja, għandek il-Fabio Borg u l-Debbie u l-Catherine Cavallo li x-xogħol tagħhom ivarja bej acrylics u oils u oil pastels bħala media. Il-wirja li qiegħda tiġi kurata minn Charlene Vella iġġib l-isem ta' Gaudium li jfisser ferħ. Tagħmel sens li da żmien qegħdin nirriflettu grazzi dawn l-arti, dawn il-pitturi, hemm riflessjoni anke marbuta ma' żmien tar-Randan li wassal għal-lejt. Il-ferħ Gaudium, il-ferħ tal-Qawmin u anke nserta din is-sena tal-Ġublew ukoll li magħha mawt it-tama, l-ferħ u nserta 50 sena parroċċa ukoll dal-anniversarju ta' 50 sena li il-Manikati la parroċċa naħseb hemm ħafna skużi biex toħroġ it-tema tal-ferħ. Waqt li ringrazzi l-artisti, l-amministratur parrokjali qal li parti mill-qlieħ tagħhom ser imura l-proġett ta' pannelli fotovoltaiċi fil-Knisja tal-Manikata. Il-wirja għandha miftuħa sal-4 ta' Mejju.